Inselmilkom. Austin Gatt jgħid li m'għandux jeħelu għaliex tal-linja tiġi tard jew il-customer care tal-Arriva mhux jaħdem sew. Dan qalu b'reazzjoni għal konfrontazzjoni li l-bieraħ kellu ma' studenta universitarja dwar in-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku. Intant is-servizz ineffiċjenti tal-Arriva twassal għal spejjeż addizzjonali għal passiġġiera. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li dalgħodu qattaw satejn jistennew il-karozza tal-linja fuq l-istage fil-Fgura biex imbagħad bdiet tgħaddi mimlija. Intant il-Partit Laburista nieda kampanja relatata mat trasport pubbliku. Is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' sodod fl-Isptar Mater Dei qed tkompli sejra l-lar. Din il-problema ta' nuqqas ta' sodod issa nfirxet anke fis-sala tal-maternità. Fil-qorti llum xedu l-pulizija li fl-aħħar ta' Settembru sfaw aggrediti ftieċ li kienet jiġi organizzat f'sala f'Witilajn. Wieħed mill-pulizija qal li dakinhar familja ta' 5 sawtitu u imbuttatu mal-art. Il-pulizija ieħor li xed bidu miksura qal li kemm hu u anke l-kollega tiegħu mill-ewwel kienu ndunaw li dan mhux se jkun tieġ faċli biex jikkontrollaw l-imġieba ta' xi wħud mill-mistiedna. Wara seduta ta' kważi 7 sigħat nhar it-Tnejn il-Parlament ser jerġa' jiltaqa' biex fi stadju ta' kumitat ikompli jiddiskuti s-self li Malta se tagħti lill-Greċja. Matul is-sessjoni tal-bieraħ spikka d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li qal li fl-interess nazzjonali il-Partit Laburista jaqbel mal-Gvern li l-Greċja tkun mejjuna. Madankollu wissa li mhux ser jintrabat mal-ebda garanzija ta' għajnuna futura jekk din ma tkunx diskussa mal-Oppożizzjoni. Father Konrad Ċiberras li kien wieħed mis-saċerdoti msemmija mill-vittmi tal-abbużi sesswali f'dar San Giuseppe ġie ordnat mill-Vatikan biex ma jaħdimx ma' tfal iżda ma' persuni adulti biss. Father Konrad Ċiberras huwa r-raba' saċerdoti msemmi mill-vittmi bħala wieħed mis-saċerdoti li kienu jabbużaw minnhom. Il-Konferenza Nazzjonali tal-Genre Workers Union waslet messaġġ ċar li din il-union ser tkompli tiġġedded u tissaħħaħ. Is-Segretarju Ġenerali Tony Zarb waqt li esprima sodisfazzjon tiegħu għal din il-konferenza appella lill-Gvern biex jieqaf ikun kompliċi fix-xogħol prekarju u jiddiskrimina kontra l-union. F'Għawdex 31% biss tan-negozjanti qed jirrappurtaw bi profitt. Fi stħarriġ li għamlet fost in-negozjanti il-Kamra tal-Kummerċ Awċija qalet li matul l-ewwel 3 xhur tas-sena naqas in-negozju. Imut il-kofundatur tat-teknoloġija Amerikana Apple Steve Jobs. Jobs li ħalla l-marka tiegħu fit-teknoloġija u l-innovazzjoni miet fl-età ta' 56 sena kawża tal-marda tal-kanċer. Nerġgħu nkunu magħkom fis-7:30 tal-lejla.